Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Marija Konċetta Formosa. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Llum il-Knisja tagħmel wara li l-bieraħ iċċelebrajna it-tifkira tal-konverżjoni tal-Apostlu Missierna San Pawl, illum l-għada ta' din il-festa il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' żewġ dixxiepli eżies tal-Apostlu Pawlu, l-isqfijiet Titu u Timotju. Li Pawlu ħallihom mhux biss għenuh fil-missjoni tiegħu, imma mbagħad kienu anke isqfijiet ta' Efesu u ta' Kreta. Kejjew nitolbu wkoll għall-isqfijiet tagħna llum, hekk biex huma ikomplu jaqdu il-missjoni tagħhom biex imexxu il-komunità nisranija li ġiet avdata f'idejhom. Nitolbu. O Alla, int żejjent lil San Timotju u lil San Titu bil-virtujiet ta' apostli. Atina l-għajnuna għat-talb tagħhom biex ngħixu ħajja tas-sew tajba f'din l-art u jistħoq ilna naslu fis-sema pajjiżna. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Bidu tal-ittra ta' San Pawl Apostlu lil Titu. Jiena Pawlu, għaddej ta' Alla u apostlu ta' Ġesu Kristu biex immexxi l-maħturin ta' Alla fil-fidi u nwassalhom għat-tarif tal-verità li twassal għat-tieba bit-tama tal-ħajja ta' dejjem. Alla li ma jigdiebx wedilna sa minn qabel iż-żminijiet u meta wasal il-waqt irrivela ilna bil-kelma tiegħu permezz tal-predikazzjoni li kienet fdata lili skont l-ordni ta' Alla, is-Salvatur tagħna. Qiegħed nikteb lil Titu, ibni veru fil-fidi tagħna il-koll. Lilu grazzja u sliem minant Alla l-Missier u minant Kristu Ġesu is-Salvatur tagħna. Għalhekk jiena ħallejt fi Kreta biex tqassam kollox bl-ordni u biex taħtar presbiteri f'kull belt skont ma ordnajtlek. Il-kelma tal-mulej. Xandru fost il-popli kollha leġubijiet tal-mulej. Xandru fost il-popli kollha leġubijiet tal-mulej. Għannu lil-mulej għanja ġdida, għannu lil-mulej fl-art kollha, għannu lil-mulej birku ismu. Xandru fost il-popli kollha leġubijiet tal-mulej. Għatu lil-mulej familji tal-popli, għatu lil-mulej sebħ u seta, għatu lil-mulej is-sebħ ta' ismu. Xandru fost il-popli kollha. Ejdu fost il-ġnus il-mulej saltan, tassew id-dinja twaqfet biex qatt ma titħarrek huwa jiġġudika il-popli bis-sewwa. Xandru fost il-popli kollha leġubijiet tal-mulej. Alleluja, alleluja. Il-mulej jikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba l-fqajrin, bat ninħabbar il-ħelsien lill-imjasrin. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Wara dan il-mulej għażel 72 oħra
u bagħthom tnejn qablu f'kull belt u post fejn kien se jmur. U qalilhom: il-ħsad huwa kbir imma l-ħaddiema ftit. Itolbu mela lil sejt il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Morru, araw, qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lil pub. Teħdux magħkom la but, la ħorġa u lanqas rieq, u fit-triq issellmu lil ħadd. Fid-dar fejn tidħlu l-ewwel għidu isliem lil din id-dar, u jekk fija jkun hemm min iħobb isliem, jistrieħ isliem tagħkom fuqu. U jekk le, it-tislima tagħkom terġa' lura għandkom. Ibqgħu għand dik il-familja u kulu u ixorbu milli jkollhom huma għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru minn familja l-oħra, f'kull belt li fija tmorru u jilqgħukom kulu dak li qidulkom qudiemkom. Fejqu l-morda li jkunu hemm u lin-nies ngħidulhom is-saltna ta' Alla waslet ilkom. Il-kelma tal-mulej. Il-qari tal-lum f'din il-festa tifkira għażiża ta' dawn iż-żewġ dixxipli ta' Pawlu jitfana mill-ewwel u jurina x'inhi l-Knisja. Il-Knisja jew aħjar kull imammet huwa dixxiplu ta' Kristu. Huwa imsejjaħ biex jgħaddi din il-fidi lil ta' warajh. Huwa imsejjaħ biex imitti idejh anke hu fil-għalqa tal-mulej. Ma ninsewx li aħna permezz tal-magħmudija li jirċevejna il-kol kemm aħna nagħmlu sem mis-saċerdozju ta' Kristu. Imbagħad hemm dak li jsejħulu s-saċerdozju ministerjali bħalma huwa tiegħi, imma il-kol kemm aħna għandna l-istess missjoni. Waqt li jiena bħala saċerdot ministerjali irrid naqdi lill-komunità, intom tridu taqdu u twaslu l-bxara tajba ta' Kristu fil-familji tagħkom, fl-ambjent fejn intom taħdmu. U għalhekk il-koll naraw kif din hija sejħa unika. Kemm hi sabiħa li aħna anke dan il-parir li jagħti Ġesu lid-dixxipli tiegħu hawnhekk isejjaħ 72 oħra. Mhumiex 12 il-dixxiplu, 12 l-apostlu, 72 dixxiplu, 72 persuna oħra li kienu ta' spiss jimxu warajh u jisemgħu il-kelma tiegħu. Kemm hi sabiħa dan il-kelma ta' Ġesu li jgħidilhom f'kull belt fejn tmorru għejdulhom lin-nies ħajjistrieħ fikom il-paċi ta' Alla. Kemm hi sabiħa tkun din it-tislima tagħna lil xulxejn. Ejjew insellmu lil xulxejn din it-tislima. Nixtieqlek il-paċi tal-mulej. Dik il-paċi li aħna nagħtu hawn fil-quddiesa u ngħadduha lil xulxejn, ejjew ma ngħadduhiex lil xulxejn waqt li nkunu biss fil-Knisja. Imma nkunu nies li kapaċi ngħadduha lil xulxejn għax mhix paċi ta' ħbiberija, imma hija l-paċi ta' Kristu. Ejjew inħarsu din is-sejħa tagħna. Il-mulej qiegħed jagħtina din il-missjoni. Sejħilna biex aħna nwasslu il-paċi tiegħu lill-oħrajn. Ħuti Eżies it-tifkira tal-isqfijiet qaddisa Timotju u Titu tistedinna nitolbu lill-Alla l-Missier sabiex il-Knisja b'kuraġġ tkompli il-missjoni tagħha ta' evangelizzazzjoni.
jew nitolbuh u ngħidulu Mulej, żommna miexja warajk. Mulej, żommna miexja warajk. Nitolbu għal missjonarji sabiex iwasslu ma' kullimkien il-messaġġ tal-Evanġelju. Nitolbu. Mulej, żommna miexja warajk. Għal dawk li għandhom xi responsabilità fil-komunitajiet tagħna sabiex huma jaqdu dmirhom b'imħabba lejn l-oħrajn. Mulej, żommna miexja warajk. Għalina l-koll biex imqawwijin mill-kelma tiegħek narfu wkoll inwasslu il-paċi tiegħek lil ħutna. Nitolbu. Għalina l-koll sabiex narfu nimpenjaw ruħna b'mod aktar sħiħ fil-komunità nisranija u nitolbu biex aktar żgħażagħ jirċievu u jilqgħu is-sejħa tiegħek. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż kompli jixħet Mulej il-barkiet tiegħek fuq il-familji tagħna. Ħajkunu tassew bennina ta' qatt ta' vokazzjonijiet. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna, partikolarment ma ninsewx il-morda tagħna u dak kollha li qegħdin iduru bihom. U Alla li żżejjen il-Knisja tiegħek varjetà kbira ta' doni, isma' dawn it-talbiet tagħna u għamel li s-salvazzjoni tiegħek tasal sa truf fil-art kollha bi Kristu Siedna. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Mulej l-offerti tal-poplu tiegħek fit-tifkira ta' San Titu u San Timotju biex bihom naqilgħu il-għajnuna u l-ħnina li aħna nittamaw minn għandek bi Kristu Siedna. Il-Mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Titu u Timotju, inti tqawwija bl-eżempji tal-ħajja tajba tagħhom, issaħħaha fil-erf bit-tagħlim li huma xandru u tilqa' t-talb li jagħmlulek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha intennu l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola ta' smewwiet, imbierek mill-ġej f'isem il-Mulej, Osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int Mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija,
Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċa tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek hemm xerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, Kardinal Mario, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini Mqazza Omm Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina illum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex f'tiġrij, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom islim tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja,
ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, Inti tajjixna bil-ġisem qaddis u d-demm għażiż ta' ibnek. Għamel li niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa
li bil-qima kollha niċċelebraw f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Siedna. Idu tliet Avamarijiet l-Omna Marija hekk illum ejjew nitolbu biex il-Madonna tgħin li żgħażagħ tagħna iwieġbu għas-sejħat li l-mulej jagħmlilhom. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-Familja, il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-maqdes ta' Piru, il-firxedi